Il-ħamis filgħaxija wara li l-kap nazzjonalista Adrian Delija tilef it-tielet vot ta' fiduċja din id-darba fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, l-attakki u l-pressjoni fuq il-kap biex iwarrab baqgħet ma qagħtet xejn. Dan speċjalment f'attakki mill-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil u 17 il-Eroj Blu li qatt ma reduh fit-tmum tal-partit. Id-deputat nazzjonalista David Tejk, wieħed mill-esponenti ewlenin ta' din il-fazzjoni, baqa' fuq quddiem ta' din il-pressjoni f'attakk war ieħor fuq il-profil tiegħu fuq Facebook. Tejk baqa' jsostni li Adrian Delija tilef il-kredibilità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista llum tilef il-kredibilità. Huwa kompla jiġġustifika l-azzjonijiet tiegħu u tad-deputati sħabu li sfiduċjaw lil Delija. Adrian Delija ma nnexxilux jaqgħet il-partit. F'messaġġ ta' aktar minn 9 minuti Tejk kompla bl-attakk sfrenat kontra l-kap ta' Partit Maqsum. Jekk in-nies qed jgħidulek warrab, ma tistax tibqa' hemm. Sostna wkoll ir-reazzjoni ta' Adrian Delija għall-aħħar 3 voti ta' sfiduċja huma tentattiv mill-kap innifsu sabiex ibaxxi s-sinifikat ta' dawn il-voti. Nara r-reazzjoni ta' Adrian Delija u naħseb li hija reazzjoni kompletament ħażina u żbaljata. Meta Adrian Delija jipprova jbaxxi il-sinifikat u l-effett u xi jfissru dawn iż-żewġ votazzjonijiet. Tejk ippunta biex jitwarrab il-kap u jibda proċess ta' għażla ta' kap ġdid. Juru l-urġenza illi għandu l-partit sabiex jibda minnu fih proċess li għandu jwassal għal għażla ta' mexxej ġdid għall-Partit Nazzjonalista. Id-deputat nazzjonalista żied jgħid li b'dak li qed tagħmel il-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil li issa tinsab wara Teris Komodini Kakija mhux qed tmur kontra l-vot tat-tesserati. Ħadd ma timur kontra l-vot tat-tesserati.